L-idea tal-ġubleu kienet xi ħaġa importanti ħafna għal poplu Ludi. Allura għar-reliġjon Ludija sejħulu l-Ġudaizmu. U minħabba li l-Kristjaneżmu mbagħad l-eruq tiegħu huma fil-Ġudaizmu fir-reliġjon Ludija, allura l-ġubleu huwa xi ħaġa importanti ħafna anke għalina l-Kristjani, għall-Kristjaneżmu. Il-kelma ġubleu tmur anke lura għal dak li hemm fit-Testament il-qadim. Għaliex il-kelma ġubleu ġejja mill-kelma Ludija Jobel, illi kienet fil-fatt dak il-qarn twil mibrum tal-muntum illi kienu jdoqqu apposta fil-bidu tas-sena tal-ġubleu. Nsibu pereżempju l-ktieb tal-Levitiku jagħti importanza kbira il-ġubleu li kien isir kull seba snin, allura kull 50 sena, kull 49 sena, il-50 sena warajhom kien issir il-sena tal-ġubleu. Mela dan il-ġubleu allura ġej minn proprju minn dan il-qarn twil li kienu jdoqqu solennità kbira fil-bidu ta' dawn is-snin tal-ġubleu. Issa il-kelma ġubleu mbagħad fiha nnifisha għandha l-eruq tagħha wkoll fil- verb li jur il-ferħ, anke bil-Latin jubilare, tfisser propju tagħmel festa. Imma festa ta' xiex, jekk qed nitkellmu fuq il-ħnina, fis-sena tal-ħnina li beda il-Papa Franġisku, biex ikun jista' jagħti din il-grazzja kbira anke lill-Knisja kollha propju tal-ħnina ta' Alla murija lejn il-bnedmin. Ferħ għal xiex jekk qed nitkellmu fuq il-ferħ li joħroġ mill-ħnina. Ferħ għal fatt li matul din is-sena illi se niċċelebraw is-sena tal-ħnina li għandha tibda fil-festa tal-Immakulata Konċezzjoni ta' din is-sena. Irridu naraw ukoll il-ħnina bħala grazzja kbira minn Alla li għatija mhux qisu fuq qalbu rrid inħenna lihom inkella ma jimxux il-qudiem, imma propju minn l-imħabba kbira li Alla għandu lejn il-bnedmin u li jrid jagħtiha anke b'ferħ kbir. Alla nnifsu jagħti il-ħnina tiegħu ferħ kbir. U allura jekk naqbdu ftit il-lat bibliku, in-naħa biblika kif titkellem il-Bibja l-Iskrittura dwar il-ħnina matul is-sena tal-ħnina, rridu naraw ftit dan il-ferħ minn fejn joħroġ. Il-ħnina mhijiex dik li bl-Ingliż ngħidula pity, it-tħassir li nitħassar il xi ħadd. Jiena nista' nitħassar kelb marbut fix-xemx bilaġġ nitħassru. Jiena nista' nitħassar karozza ġdida li xi ħadd tapposta qabad iċ-ċavetta u baraxa. Jiena nista' nitħassar il-kampanja Maltija imħassra minħabba tfih ta' bladdoġġ ta' skart li naraw madwarna. Dan kollu nista' nitħassru jien, imma t-ħassir tiegħi, il-piti tiegħi ma jbiddel xejn mis-sitwazzjonijiet ta' dak li dawn l-eżempji li semmejna. Hija biss il-ħnina meta nħenn għal xi ħadd illi tista' tibdel u tagħmel differenza f'dawn is-sitwazzjonijiet u f'sitwazzjonijiet oħra naturalment. Il-Papa inawgura din is-sena diġà fil-fatt anke jekk għadu żmien biex tibda. Dik li nsejħu la bolla tal-indizzjoni, bolla tal-bidu, bolla tfisser siġil. U s-siġil kien ikun ħafna fi żminijiet iktar antiki, jew ta' fuq ix-xema jew inkella anke proprju fuq iċ-ċomb. U meta kienu jkunu dokumenti bħal dawn, bolli bħal dawn, siġilli bħal dawn, kienu jkunu moħla ma' dokumenti biex juru l-awtorità ta' min qiegħed jagħtihom. B'zigarelli u zigarelli differenti. Jekk kienet tkun bolla dokument ta' grazzja, ġifieri nħenna lik, nagħtik privileġġ, nagħtik xi ħaġa rigal, kienet tkun imwaħħla s-siġil kien ikun imwaħħal mad-dokument b'zigarelli tal-ħarir, jew sofor jew ħomor. Jekk kienet tkun bolla dokument ta' kundanna mbagħad, kien ikun imwaħħal b'zigarelli tal-qannep allura raf. Xi ħaġa li turi propju il-kontenut ta' dak id-dokument. F'dan il-każ, il-Papa inawgura din is-sena bil-bolla tal-indizzjoni b'dokument li jibda b'żewġ kelmiet Misericordiae Vultus, il-wiċċ tal-ħnina. U naħseb illi anke apposta għamilhom li sem li jittieħed mill-ewwel żewġ kelmiet tad-dokument tal-bolla
appostata proprio dik l-ordni, Misericordiae Vultus, il-witch tal-ħnina, mux bil-maqlub Vultus Misericordiae, fil-Latin meta inti trittati enfasi, jisek tiġri minn fuq l-ewwel kelma t-tieni biex l-enfasi jkun fuq il-tieni kelma. F'dan il-każ hija Vultus iktar importanti mill-ħnina hija l-witch ta' din il-ħnina, għax kif tibda din il-bolla dan il-dokument. Jgħid il-witch tal-ħnina tal-missier huwa Kristu Ġesu. U allura l-enfasi żgur ta' dan il-witch huwa dak ta' Ġesu Kristu. Fil-każ ta' dak li qiegħed jgħid il-Papa u li jrid minn din is-sena tal-fit tal-ħnina, qiegħed jgħid il-Papa li l-ħnina għandha witch nista' narafha, nista' nidentifika. Mhix pereżempju sena sħiħa ta' inizjattivi, ta' attivitajiet li se jsiru, mhix laqqas xi istituzzjoni li l-Papa qed iwaqqaf biex jgħaddi l-ħnina tal-Knisja mingħand alla għall-insar għall-bnedmin. Imma il-ħnina li qed jitkellem fuqha u li jrid li aħna niċċelebraw matul din is-sena propju jkollha wiċċ nista' nafu ngħid hemm qiegħda l-ħnina hija dik il-persuna. U allura l-enfasi huwa mill-iktar sabiħ għaliex jiena nista' ngħid il-ħnina mhix idea, mhix ħafna idejat, mhix inizjattivi u attivitajiet, imma hija l-persuna ta' Ġesu Kristu innifsu. U allura din l-idea tagħtina ħafna iktar anka ftuħ f'qalbna biex nirċievu propju din il-ħnina mingħand Alla. Għaliex anke Ġesu Kristu stess meta kien se jitla sema nsibu fl-Evanġelu ta' San Ġwan fil-kapitlu 20, jaqgħad il-ħnina u l-maħfra propju ma' rigali ieħor, ma' l-inżul tal-Ispirtu Santu. Fil-fatt li l-Apostli qabel jitla jgħidilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li intom taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura. Jiġifieri hawnhekk qed nitkellmu fuq rigal mhux li qisu Alla ma jista' jagħmel xejn ikollu jħenna lina, imma Alla qed jagħtina rigal ieħor mal-ħafna li jagħtina. F'dal każ il-ħnina fil-maħfra ta' dnubiet tagħna qed jagħtihomna mar-rigal prezzjuż tal-Ispirtu Santu fuqna biex jagħtina wkoll mhux biss li jħassar id-dnubiet tagħna, il-ħtijiet tagħna, imma li jagħtina wkoll il-qawwa biex inqumu minn dawk il-ħtijiet, minn dawk id-dnub tagħna. Għaliex hija importanti ħafna illi jekk il-ħnina se narawha pereżempju fil-maħfra li jagħti Alla iktar u iktar fil-maħfra ta' dnubiet fis-sagramental qrar, iktar u iktar rridu narawha bħala jien mhux biss Alla qiegħed iħenna lija iħobbni u jħafirli id-dnubiet tiegħi, iħassarhom li qisu qabad gomma u ħassarhom, imma li lili fejjaqni wkoll minn dak id-dnub li jiena qiegħed nistqar u allura qiegħed nirċiev il-maħfra tiegħu. Alla donnu jidher ħafna fl-aspett bibliku tal-ħnina li ħan iċċelebraw, tidher ħafna li Alla mhux iħares lejna u jitħassarna, imma donnu jxammar il-kmiem u jagħmel xi ħaġa. Alla huwa attiv ħafna, attiv ħafna biex li jinna jgħaddilna din il-ħnina tiegħu, din il-maħfra tiegħu. Imma ejja niġu ftit iktar għall-kliem li fit-Bibja, fil-Skrittura, jiddeskrivu il-ħnina ta' Alla. L-ewwel qed fit-Testament il-Qadim allura miktub bil-Ludi, bil-lingwa Ludija, il-kelma ħnina mhijiex kunċett, idea, x'inhi l-ħnina u noqgħod nitkellem x'inhi l-ħnina niddeskrivi. Il-Bibja tagħti ħafna immaġni ġbija, il-kelma ħnina, l-idea tal-ħnina tagħtiha fi ġbija propju, f'immaġni. U din hija l-immaġni fil-Ludi hija raħamim ħnina li tfisser il-vixri jew inkella l-intern tal-bniedem. Il-ħnina kif ippreżentata fil-Bibja, almenu fit-Testament il-Qadim, diġà qed turina li l-ħnina hija sentiment mill-aktar profond, ħireġ mill-iktar biex ngħidu hekk, profond tal-bniedem lejn dak li wieħed qiegħed iħenna lih. Turi wkoll l-idea ta' il-ħnina wkoll hija sentiment, mhix biss qisu applikajt liġi, oħfirtlek jekk għandek raġuni jew m'għandekx, imma hija sentiment mill-aktar profond fil-qiegħ tal-bniedem. Però raħamim, il-kelma li tiddeskrivi il-ħnina fil-każ tal-Bibja, hija plural, is-singular tagħha reħem,
tfisser il-ġuf. Wallura diġa l-ħnina jappreżentata fil-Bibja f'din l-immaġni, din l-istampa kważi kważi, dan is-simbolu importanti tal-laqda l-link li hemm bejn l-om u t-tarbija tagħha. Mela diġa hija l-ħnina sentiment mill-aktar matern fil-Bibja. Imma aħna nafu wkoll li il-ġuf huwa simbolu ta' ħliqa li bdiet tgħix, bdiet teżisti, tikber, sakemm tista' si indipendenti mill-istess omm li tagħta l-ħajja. Il-ġuf huwa s-simbolu, s-sinjal tal-kreazzjoni, tagħhol in ġdid. Propju għaliex l-ħnina, speċjalment meta mur hija fil-maħfra, mhux biss taħfer id-nubiet, mhux biss tħassar id-nubiet, imma toħloq mill-ġdid lil dak li jkun jirċievi l-ħnina. Naħseb li hija sentiment mill-aktar sabiħ li inti mhux biss inħafrulek il-ħtijiet tiegħek, mhux biss erġajt maqut malla fil-ħnina tiegħu, imma int erġajt sirt ħolqien ġdid. Ħolqien ġdid kif qisu ħalqek Alla fil-bidu li lilek seta' jħares lejk u jgħid issa kollox huwa tajjeb ħafna. Interessanti ħafna li sa mill-bidu tal-Bibja l-ewwel aġġettiv kwalità ġifieri, deskrizzjoni li Alla jagħti lilu nnifsu fil-Bibja sa mill-ktieb tal-Esodu ġifieri, huwa propju l-aġġettiv raħum li tfisser il-kelma li minna ġejja wkoll raħamim li tfisser il-ħnina. Jgħid fil-ktieb tal-Esodu kapitlu 22 vers 26, ani raħum jiena nader, jiena bniedem mimli bil-modrija. U iktar tard imbagħad insibu t-tieni aġġettiv li jagħti Alla lilu nnifsu. Jiena nader u naħfer. Adonai, Adonai, raħum ve ħannun. L-istess idea ta' Alla li jħen imma billi ħoss bis-sentimenti tiegħu l-aktar qawwija u li jerġgħu joħolqu lil dak li hu jħen għalih. Fil-Grik imbagħad għandna xi ħaġa toqrob ħafna lura fit-Testament il-ġdid miktub bil-Grik ukoll. Mekk insibu l-kelma splankna. Hija wkoll plural għax tfisser il-vixri bħal fit-Testament il-qadim, li ġejja minn splanknon il-singular ukoll tfisser il-ġuf. Allura meta pereżempju Ġesu jara l-folla quddiemu folla bil-ġuħ, folla bla direzzjoni, folla konfuża, testament il-ġdid jgħidilna u jitqanqal fil-ġewwieni tiegħu għalihom. Imma propju juża dan il-verb ta' splanknon tal-vixri tal-ġuf illi jerġa' joħloq mill-ġdid lil dawk li Ġesu jħenn għalihom billi jipprovdilhom tagħlim l-ewwel u anke mbagħad il-ħobs b'xejn. Interessanti ħafna fil-kwistjoni tal-ħnina fil-Bibja hija dak li nsibu fl-Evanġelu ta' San Luqa kapitlu 6 meta Ġesu jgħid ħennu bħalma missierkom huwa ħanin. Donnu qed jgħidilna intom tridu tkunu perfetti, tridu tkunu veru u liet il-missier, għamlu kif jagħmlu jekk tridu tkunu uliedu, ħennu bħalma jħenn Alla l-missier. U intom tkunu wkoll dawk li terġgħu toħolqu mill-ġdid lil dawk li tħennu għalihom. Ħanin Alla il-ħalliq, ħanina dawk li ġew maħluqa minnu imma li kapaċi jgħaddu din il-ħnina lill-oħrajn.